Il-membru parlamentari Ewropew Mirjam Dalli naqdet mal-organizzazzjoni ambjentali Maltija Friends of the Earth sabiex twassal appell biex konsumaturi jixtru prodotti agrikoli lokali. B'hekk tingħata għajnuna diretta lill-ekonomija lokali u lil min jaqla l-għajxin tiegħu minn dan is-settur. Waħda minn dawn l-inizjattivi hija tnedija ta' app bl-isem The Malta Farm Map u li hija żviluppata minn Friends of the Earth Malta. B'hekk permezz ta' mappa diġitali bdiewa u raħħala issa għandhom pjattaforma effiċjenti li tqabbadhom direttament mal-konsumaturi biex tgħinhom fl-aħħar mill-aħħar ikomplu jbigħu il-prodotti tagħhom. Dan li spjegat li dan il-messaġġ qed isir minħabba li hemm ħafna bdiewa u raħħala li ntlaqtu ħażin mill-imxija tal-COVID-19. Mod partikolari dawk minnhom li kienu jbiegħu il-prodott tagħhom lil diversi ristoranti madwar Malta u Għawdex. Għandna bdiewa u raħħala li għandhom bżonn inizjattivi biex jgħinuhom ikomplu jaħdmu fis-settur tagħhom. Mirjam Dalli għaddejja blaqat ma' diversi produtturi lokali u fost l-sfidi eżistenti hemm il-ħtieġa ta' aktar għarfien tal-importanza strateġika li għandu dan is-settur biex f'pajjiżna jkollna provvista tal-ikel bnina u lokali. Dan li spjegat kif il-prodott lokali huwa l-aktar wieħed bnin u sigur għax ġej minn sorsi li nafuhom. Saħqet ukoll li hemm bżonn ta' aktar żgħażagħ fis-setturi agrikoli li jkollhom l-ideat innovattivi. Qalet li se tkompli taħdem biex jasal ċar il-messaġġ li m'hawnx aħjar mill-prodott lokali Malti kemm għas-saħħa taċ-ċittadini kif ukoll għall-ekonomija tal-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.